Il-kumpanija Zugraga fih dan Uniplural Group inawgurat uffiċjalment is-seba' ċentru ta' childcare tagħha, din id-darba fiċ-ċentru tal-Imqabba wara investiment ta' 1.5 miljun euro. Dan iċ-ċentru tnieda uffiċjalment minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela fil-preżenza tad-diretturi ta' Uniplural Group Aron Għaxa u Claire Bellizzi u għalliema ta' Zugraga. Mibni apposta madwar il-benesseri u l-esplorazzjoni ta' tfal, dan iċ-ċentru jipprovdi servizz għat-tfal sa 3 snin u kull spazju fih dan iċ-ċentru inħoloq bi ħsieb biex jipprovdi ambjent sigur għax-kejknin. F'kummenti ma' One News iċ-Chairman ta' Uniplural Group Aron Għaxa tenna li dan l-investiment huwa xhieda tal-ħidma tal-kumpanija li tpoġġi l-kura ta' tfal l-ewwel u qabel kollox. Investiment kien kbir fil-fema tagħna għax aħna jidrilna l-tfal ħaqhom ikunu ġa post u ambjent naturali għalihom sabiħ kif ukoll qisu t-tieni dar tagħhom. Allura ovvjament ridna naħsbu f'kull dettall biex it-tfal ikunu jistgħu jgawdu minn dawn l-affarijiet. Waqt l-inaugurazzjoni tħabbar ukoll li Zugraga se tkun qed tissieħeb ma' Maj Mama, waħda mill-akbar pjattaformi ta' appoġġ għal ġenituri bit-tfal żgħar f'Malta.